Il-Ministeru għall-Politika Soċjali nieda abbozz għal pjan holistiku tal-familja sal-2030 li jinsab għal konsultazzjoni pubblika. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru Michael Falzon fil-Jum Internazzjonali tal-Familja u fl-ewwel jum tal-Expo tas-Servizz Pubbliku. Is-Segretarju Permanenti fih-dan il-Ministeru Mark Musu spjega li dan id-dokument inkludi 4 prijoritajiet prinċipali li huma l-ġustizzja soċjali, ir-relazzjonijiet b'saħħithom tal-familji, titjib fl-arfien u l-ħiliet tal-familji u anke li tiġi indirizzata ir-rata ta' fertilità. Id-Direttur Ġenerali tal-Ministeru Alex Javella spjegat li dan u parti mill-viżjoni soċjali tal-Gvern sal-2035 waqt li lan ta' din il-konsultazzjoni pubblika u li jindirizzaw l-isfidi preżenti tal-familji. Fost dawn hemm il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja privata. Bħala miżuri qed naraw li nkomplu nsaħħu s-servizzi li għandna sabiex inkunu ta' appoġġ u ta' sostenn, għandna bżonn ukoll l-użu ta' fond iddedikat għal familji żvantaġġjati u anke wkoll attivitajiet inklusivi għal familji u anke fondi għal attivitajiet sabiex ikunu jistgħu jiġu organizzati dawn l-attivitajiet għall familji kollha. Min-naħa tiegħu il-Ministru Falzon sostna li l-Gvern irid ikun ta' spalla għal familji waqt li jkun hemm titjib għal soċjetà aktar ġusta. Il-familja hija l-pern ta' kull soċjetà. Il-familja fejn wieħed jibda jixrob, fejn wieħed jibda jitgħallem. Huwa importanti li d-diversi forom ta' familja bħala soċjetà inkunu hemm biex nagħtu sostenn lil kulħadd. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sa 28 ta' Ġunju li ġej.